Palma bukket fjuri l-ewwel ġnien ekku koll it-tiżjin tal-miliet iwarrat ir-residenza tal-familja Katania fir-Rabat. Repertorju ta' kuluri u jekk trid toddom ma toddomx. Dan jista' jingħata l-ammont kbir ta' bozzot u tiżjien li jikkaratterizzaw din ir-residenza li kru minn dan l-istazzjon oġbu jżur fl-aħħar jiem ta' dawn il-festi. Ewlenin fosthom kullana ta' bozzot, siġar, bambini, dekorazzjonijiet u fader Christmases. Il-moħ wara dan it-tiżjin oriġinali John Catania qasammana kif il-proċess wara dan it-tiżjin jibda propju minn Ottubru u jibqa' sejjer sa Diċembru. Nibda minn Ottubru u dejjem mbagħad sa 8 ta' Diċembru inkun lest u mbagħad naqbad nixħal fil-lejl. Minkejja dan spjegalna kif minħabba sfidi f'saħħtu din is-sena kellu jagħtih daqqatit ibnu sabiex ikun jista' jissokta b'din it-tradizzjoni li tmur lura bejn wieħed u ieħor 24 sena. Tieħu ħafna xogħol biex toqgħod tqabbad id-dawl u tagħmel id-dendel l-affarijiet.